Sors informati tajjeb għal l News li sa' jessal kastal til-dop junar l-ewel tas-sena għadu wieħed miftuħ, memħat li jħet jintefa xie daw li u sa' jessat tiġi t-tezi il-li klerxu jireb ta t-daqqa finali l-Nikolas ġera. Dill informazzjoni ti kontrasta bil-gbir ma dak li rapportaw il-ġurnal u il mezzi tal-ahbarijiet l-ohra f-pajizna li jimplikaw li setat kienet kler xwireb il-li biex tiddefendi l żewġa ta' fatali li l-ġera. Mill-autopsija ħareċ li d fon ġera kienet d-daqqa fatali li s ħajtu. Sa' jessa l-pulizija dal-bot li t li setet kienet bintanġlu xwereb li ta' għaddi d d-d-daqqa. Bl-istess mot għan jusu għan format li l-pulizija għada fermi l-bot mille tal investigazzjonijiet taħħa u tasal biex t-konkludi li għanda jomandiex mandiex t-proċedi -e bil-orti il pulizija ġew informati bl-inċident tal ħabta tas-7 u kwarta fil-ħodu, għal il-ġlida jider li seħħet għal-ħabta tas-6 u nosta fil-ħodu. Gazzetti l-erba għalu l-ġlida fatali bejn ġera u zammit maħadit aktar minn żewġ minuti. Ġera u għal rapportati li fissatajn u nofsta fil-ħodu telaq minn xiva s-restorant Paċevil, fejn kien xol, tfacċa madu waters fil-ħamsa neqsin kwart, għal-ħabta tal-ħamsa ta' fil-ħodu ċempell il-ħabibtijaw. U reġa daħal il-Madwaters fejn emmek kellu xieħet ma sit il-ħanut. Nis fuq il-post għallu li l-Detimes li l-attitudni tijaw imġew ma kienieċ normali fejn anka kisser xieħġieċ għalke ma d li kien xurban. Dwar l-istat mentali taġera l-polluzzija li s-sada fil-għamat minħabba li tritt t-istenna r-rizultati ta' testijiet tossiċkoloġiċi li mistenniħdu f'tit-tazmin muxħazin biex jaslu għanda.